L-imsieħba soċjali laqgħu b'mod pożittiv it-tielet pakkett ta' miżuri imħabbra mill-Gvern immirat biex jgħin lil ħaddiema, familji u negozji Maltin milquta mill-imxija tal-COVID-19. L-għada li l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar set ta' miżuri ġodda dan l-istazzjon tkellem moħut mill-imsieħba soċjali fejn spikka messaġġ wieħed dak li l-Gvern għamel biżżejjed biex isalva l-impjiegi u n-negozji Maltin. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tar-Ristoranti u l-Lukandiera Tony Zara qal li f'da żmien partikolari il-kontribuzzjoni tal-Gvern sertejn lin-negozji sabiex jibqgħu għaddejjin. L-infusion li għamel il-Gvern ta' €800 għal contribution għal pagi hija importanti ħafna għal membri tagħna biex jibqgħu għaddejjin u biex jibqgħu in business. Dan huwa żmien partikolari, dan huwa żmien illi qatt ma rajna bħalu u allura aħna pożittivi ħafna fuq dak illi għamel il-Gvern biex jgħin l-industrija biex tibqa' hemmhekk sakemm meta tarġa' toħroġ ix-xemx. Fost uħud mill-imsieħba soċjali kien hemm ukoll tifħir għall għaqlu l-prudenza li qed juri l-Gvern fl-użu tal-finanzi pubbliċi. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija l-Ħaddiema Joe Farrugia qal li fid-dawl ta' nuqqas ta' ċertezza dwar kemm se tul din is-sitwazzjoni f'pajjiżna, il-Gvern qed juri għaqal li ma bħalu. Huwa pass tajjeb illi ma jaqbadx u joħroġ kollox fil-bidu għaliex jekk di ħaddum u di ħaddum ġumat u xhur, jista' jagħti il-każ illi l-għajnuna jkollha tinfirex u aktar setturi fix-xhur illi ġejjin. Ma naqasx ukoll is-sodisfazzjon tal-Assoċjazzjoni Awċija għat-Turiżmu. Fissret kif dawn il-miżuri pożittivi se jżommu l-impjegati fin-negozji Awċin li għandhom iċ-ċirkostanzi partikolari tagħhom. Aħna mill-ewwel rajna illi l-miżura prinċipali dik illi jingħata s-sussidju għal kull impjegat ta' €300 kienet miżura li aħna bħala assoċjazzjoni rajnija li ser ittassi sewwa s-sitwazzjoni li ninsabu fija bħalissa. Sitwazzjoni li ovvjament ma hija torta ħadd imma torta dan il-virus u għal aħna bħala assoċjazzjoni nħossu dik il-miżura kienet għajnuna tajba sabiex intaffu din is-sitwazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.